Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmiħa ngħidu flimkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, intu qed is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fi triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Għażi semmija ekku inkomplu din il-ħajja verament hekk sabiħa maquda malla ta' din il-qaddisa. Kunna bdejna kapitlu 2 fejn kelmitna hekk ċar dwar il-mewt ta' omma, x'ħasset kif għexet mingħajr dil-om meta marru l-iżje. Kelmitna fuq il-ħlewwa ta' missiera li issa sar mhux biss missier imma anki ħal-post tal-om. Kelmitna fuq l-ewwel qrara. L-aħħar darba konna bdejna b'titkellimna fuq il-festi u l-ħdud. Se nkomplu fuqhom illum u anke se nitkellmu fuq dera profetika li kellha din il-qaddisa. Bditkellimna fuq il-ħadd. Qalet il-jum tiegħi tal-ħadd. Dan il-jum ta' għena li jgħaddi hekk malajr kellu wkoll id-del tal-malinkonija tiegħu. Niftakar li l-ferħ tiegħi ma kien ikun imħallat b'xejn sal-kompjeta, ġifieri sat-talba tal-aħħar, iżda matul din it-talba kont noqgħod naħseb li l-jum tal-mistrieħ kien sa jintemm, li l-għada kellha terġa' tibda il-ħajja normali tagħha. Sa tkellimna wkoll dwar il-ħarġiet
li kienu jagħmlu qabel ma jidħlu d-dar. Tajdilna li dawn kienu jħallu sentimenti kultant ta' dwejjaq fruħi. F'dak il-ħin il-familja ma kienx tkun miġbura kollha flimkien, għax sabiex joġob l-tziju, il-papà kien iħallilu miegħu lil Mari jew lil Pauline kun nhar ta' ħadd filgħaxija. Biss kont nifraħ meta jien kont nibqa' għandu wkoll, kont aktar nażel dan milli nkun mistiedna waħdi għax hekk kienu jagħtu kasi inqas. L-akbarena tiegħi kien li noqgħod nisma' dak kollu li kien jgħid it-tziju. Issa kont niddejjaq meta kien joqgħod jagħmilli xi mistoqsijiet u kont nitwerwer meta kien qegħdni fuq waħda minn irkubtej waqt li joqgħod jannili b'dak il-leħen qawwi tiegħu. Kont nifraħ meta kont nara lil papà ġej biex jaħudna lura. Meta nkunu sejrin lejn id-dar, kont nibqa' nħares lejn il-kwiekeb li kienu jittebtbu bil-ħlewwa u dik id-dera kienet issaħħarni. Kien hemm fuq kollox kienet tara grupp ta' ġawar tad-debb li jien kont nirrimarka bil-ferħ għax kien jidilli li kellhom il-għamla ta' tea. Kienet ħares lejn dawn l-istiller u tarom forma ta' tea. Kont nurihom lil papà ngħidlu li jismi kien miktub fis-sema. U wara waqt li kont irrid ma nara xejn minn din l-art kera, kont nitolbu jmexxini hu. U mbagħad bla ma kont nara fejn immit riġlejja. Kont nitfarras ċkejkna tiegħi lura biex nintela inħares il-fuq nikkontempla is-sema kollu kwiekeb. X'naqbad ngħid fuq is-sariet tax-xitwa l-aktar dawk tal-ħadd. Kemm kont inħobb wara logħba tad-damma noqgħod flimkien maċelin fuq l-irkubtejn tal-papà. Bil-leħen sabiħ tiegħu kien jannilna xi arja li timla r-ruħ bi ħsibijiet profondi. Jew waqt li jbandalna bil-ħlewwa jgħidilna xi poeżija mimlija veritajiet eterni. Mbagħad il-kol konna nitilgħu fuq biex ngħidu flimkien it-talb ta' qabel l-irqad. U r-Reġina ċkejkna kollha weħeda ma' ġenb ir-re, ġifieri missiera ma' ġenb ir-reb tagħha, ma kellix ħlief tħares leħ biex tkun taf kif jitolbu l-qaddisin. Missiera, wiċċ ta' qaddis jitlob l-Alla kieku l-ġenituri, l-misserijiet, l-ommijiet jiġbru l-uliedhom għal dan it-talb. Ekku miġburin fil-familja kemm iħalli ġid l-ulied. Fl-aħħar konna ngħaddu waħda wara l-oħra skont l-età tagħna biex nagħtu l-lejl it-tajjeb lill-papà. U nirċievu bewsa minn għandu. Għalhekk ir-Reġina kienet tasal qudiemu l-aħħar waħda. U r-re biex jannaqa' miegħu kien jerfagħha miż-żewġ imniekeb u jibleħen l-aktar u li kienet tajjat il-lejl it-tajjeb papà, il-lejl it-tajjeb orqod sewwa. Kull filgħaxija kien ikun hemm it-tennija tal-istess ħaġa. U sa fl-aħħar il-mamà ċkejkna tiegħi s'intendija Pauline xu ma tinsewx kienet mietet. Kienet terfani f'dirajja u toħodni fis-sodda ta' ċelin. Jien kont ngħidilha Pauline, illum ġibt ruħi tajjeb ħafna. L-anġli żgħar iridu jittajru madwari. Kuljum it-tweġiba kienet tkun iva għax jekk le kont nibqa' nikbi il-lejl kollu. Wara li kienet tannaqni kif kienet tagħmel ukoll il-parrina għażiża tiegħi, Pauline kienet tinżel isfel u l-imsejkna Teris kienet tibqa' weħida fid-dlam għal xejn kienet toqgħod iġġib quddiem għajnejha l-anġli żgħar jittajru madwarha għax malajr kien jaħkimha il-biża' u dlam kien iħallija imwerbra minħabba li min soddita ma setgħetx tara l-kwiekeb li kienu jittebtbu bil-ħlewwa. Jien nodda bi grazzja tas-sew li bis-saħħa tiegħek madri għażiża
għal Pauline qed tgħid, drajt neleb dan il-biża' tiegħi. Int kont tibatni waħdi fil-għaxija biex infittex xi ħaġa f'xi kamra mbeda li kieku ma kontx immexxija hekk tajjeb, kont nitla' wisq beżżija waqt li issa hija ħaġa jibsa li jbeżżawni. Xi drabi nistaqsi lili nnifsi kif int stajt ittellani b'imħabba kbira u b'daqshekk lewwa bla ma ħassartni. Għax huwa minnu li int qatt ma ħallejt tgħaddi lanqas nuqqas wieħed, qatt ma ċanfartni għal xejn, iżda qatt ma rġajt lura minn xi ħaġa li tkun diġà tajt kif kellha ssir. Dan kont nafu hekk tajjeb illi lanqas kien ikolli l-ħila u lanqas kont inkun irrid nagħmel xi ħaġa li int ma kontx tkun trid. Il-papà kien ikollu jaqbel mar-rieda tiegħek għax mingħajr il-kunsens ta' Pauline laqqas biss kont noħroġ nagħmel dawra. U meta l-papà kien jgħidli immur miegħu kont nwieġbu Pauline ma tridx. Mbagħad u kien jiġi jitolbok tħallini u biex toġob lilu. Pauline, inti kienet tgħid iva imma ċkejkna Therese kienet tifhem sewwa mit-ton tagħha li din l-iva ma kienitx ħirġa minn qalba u kienet tibda tibki u ma tissabbar b'xejn sakemm Pauline kienet tgħid iva u tannaqa b'qalba kollha. Meta xkejkna Therese kienet timrat, kif kien jiġrila f'kull xitwa, ma jistax jingħad bli maħlewwa ta' kienet tiġi mdawra. Pauline kienet qiegħda fis-sodda tagħha stess, grazzja li ma seta' jkun hemm xejn bħala, mbagħad kienet tagħtiha dak kollu li kienet tixtieq. Jew minnhom Pauline ħarġet minn taħt l-imħadda sikkina żgħira u sabiħa tagħha kienet għall-qalba biex tagħta lit-tifla ċkejkna lil Therese waqt li ħallitha mitlufa f'estasi li ma jistax jitfisser. Pauline għajt Therese, mela jint tħobbni daqshekk li għalija jint lesta titċaħħad mis-sikkina żgħira tiegħek li għandha kewba tal-madre Perla. Iżda la darba tħobbni daqshekk, int lesta wkoll mela li tagħmel is-sagrifiċċju tal-alloġġ tiegħek biex ma tħallinix immut. Natik l-alloġġ, għaltilha Pauline, mhux biss biex ma nħallikx tmut, imma saħansitra biex narak imfejqa malajr, lesta biex nagħmel dan is-sagrifiċċju minnu fih. Meta kont nisma' dan il-kliem tal-Pauline, il-ħaġeb u l-kreditudni tiegħi kienu hekk kbar illi jiena ma kontx nista' nfissirhom bil-kliem. Fis-sajf xi drabi kien ikolli uġigħ ta' stonku u Pauline kienet tieħu ħsibi bħas-soltu. Sabiex tarani ħinja li kienet l-aħjar kura kienet issuqni mal-ġnien kollu fuq karretta. U wara dan kienet iġġelni ninżel minn fuqha u tqiegħed minn floki xitla żgħira u ħelwa tal-margeriti li kienet issuq bi prekawzjoni kbira sal-ġnien tiegħi. Għax Therese kellha ġnien żgħira li kien għaliha kienu jafu li tħobb il-fjuri fejn kienet tħawwilha bil-pompi kollha. Kienet Pauline ukoll, dik li magħha kont niftaħ qalbi u nafdala l-ħwejjeġ l-aktar intimi tiegħi u kienet iddawwalni fuq id-dubji kollha tiegħi. Darba kont qiegħda nistaġeb fuq għaliex Alla ma jagħtix fis-sema glorja mdaqs lil mażulin kollha. Hekk li jiena kelli biża' li mhux kollha kienu se jkunu ħini għal kollox. Imbagħad Pauline qaltli immur inġib it-tazza il-kbira tal-papà u nqiegħed ħdejja l-ħolqa l-aktar żgħira tiegħi. Imbagħad qaltli nimlihom it-tnejn bl-ilma sax-xifer u staqsitni li ma kienet l-aktar mimlija. Weġibta li kienu mimlija kemm waħda kif ukoll l-oħra u li ma setax ikun li titfa' fihom aktar ilma milli kienu jesaw. B'hekk
il-madri għażiża tiegħi uħti waslitni biex nifhem li Alla fis-sema jagħti lil mażulin tiegħu dik il-glorja li jista' jkollu. Hekk li l-aħħar wieħed ma jkollu xejn xi jgħir għall-ewwel wieħed. Kien b'dan il-mod li inti madre tiegħi kont tniżżel għal-livell tiegħi il-misteri l-aktar għolja. Kont tagħti lir-ruħi dak l-ikel li kienet teħtieġ. Bli ma jena, kont nara kull sena jasal il-jum ta' tqassim tal-premjijiet. Hawn bħal f'kull ħaġa oħra il-ġustizzja kienet tiġi mħarsa sewwa u jien kont ningħata l-ħlas biss li kien ikun jistħoqli. Waħdi għal kollox bil-wifqa quddiem il-ġema nobbli li quddiem il-familja, ġifieri quddiem ħuda quddiem missiera. Kont nisma' sentenza moqrija mir-re ta' Franza u ta' Navarra għall-missiera qed tgħid. Qalbi kienet ħabbat bil-qawwi ħafna meta kont nirċievi il-premjijiet u l-kuruna. Għalija dan kien ġbija minn qabel tal-ġudizzju, kollox tqabel mal-affarijiet spiritwali Marell. Minnu fih, wara tqassim tal-premjijiet, ir-reġina ċkejkna kienet tinżal libsa bajda tagħha u malar kienu jlibsuha xi jilbis ieħor sabiex tieħu sehem fil-wirja kbira ta' spettaklu. Kemm kienu mimlija ferħ dawn il-festi tal-familja. F'dak iż-żmien li fih kont nara lir-re għażiż tiegħi hekk ħieni. Kemm kont għadni l-bogħod milli nobsol minn qabel bit-tiġrib kbir li kien hemm imħejji għalih. Jum minnhom b'dana kollu Alla l-imbierek urini f'viżjoni tas-sew barra mis-soltu. Iġbija ħajja tat-tiġrib li joġbu jħejjilna minn qabel. Din il-viżjoni ma kienitx ħolma għax seħħet binhar fis-sajf tas-sena 1879 jew tal-1880 meta s-Sur Martin missieru miġifieri kien mara Lenson biex jaqdi xi dmirijiet tax-xogħol tiegħu. Therese kienet fil-kamra ta' Victoire, il-qaddejja kienet taqdihom, tittawwal mit-tieqa tagħha lejn il-ġnien. Ma ġenb din il-kamra kien hemm dik li Pauline kienet tuża bħala kamra tax-xogħol. Mela l-papà, tikteb Therese, kien mar fi vjaġġ jiem qabel u ma kienx mistenni jiġi lura qabel jumejn oħra. Kienu xi satejn jew it-tlieta ta' wara nofsinhar. Ix-xemx kienet tiżreġ bil-qawwa tagħha u l-ħolqien kollu kien qisu f'xi festa. Jien kont waħdi fit-tieqa ta' kamra ta' ħdejn il-bejt li tagħti għal ġnien il-kbir. Kont qiegħda nħares lejn id-dera qudiemi bl-ispirtu mimli ħsibijiet ta' għena. Meta f'daqqa waħda rajt quddiem il-kamra tal-ħasil tal-ħwejjeġ li kienet propju qudiemi nara raġel liebes eżatt bħal papà tal-istess tul u mixja. Iżda mawweġ ħafna aktar minnu. Rasu kienet mottija b'xorta ta' fardal tal-lewn mitfi b'mod li lanqas tajt nara aktar il-wiċċ tiegħu. Kellu kappell jiġbaħ lil dak tal-papà. Rajtu miexi l-qudiem pass regolari
waqt li għadda matul il-ġnien żgħir tiegħi. Minnu fih biża' sopranaturali ħakem lir-ruħi. Imma għal waqt wieħed bdejt naħseb li dan żgur kien il-papà li kien reġa' lura u kien qiegħed jistaħbili sabiex jagħtini sorpriża. Għalhekk għajjat b'kemm kelli saħħa għalkemm bleħen imrijat minħabba dak li kont qiegħda nħoss. Papà! Papà! Iżda dak il-bniedem misterjuż isu ma semanix u s-sokta miexi b'mod regolari bla ma biss dallura. Jien bqajt inħares fejn kien sejjer u rajtu jiġbed lejn il-busket li jifred fit-tnejn il-modija l-kbira u stennejt li naraħ jitfaċċa fuq in-naħa l-oħra ta' dawn is-siġar kbar. Imma l-viżjoni profetika kienet ebed. Dan kollu ma damx ħlief waqt wieħed, iżda ġie mnaqqax hekk bisħieħ fil-qiegħ ta' qalbi illi illum wara 15-il sena it-tifkira tiegħu għada qudiemi bħalli kieku l-viżjoni għada quddiem għajnejja. Tinsewx din qed tikteb ħajjitha imġela minn oħta ftit jekk xi sena u nofs qabel ma mietet ta' 24. Mari kienet miegħek madre tiegħi f'kamra li kienet tinfed ma dik li kont ninsab fija jien. Isa matni ngħajjat lil papà u ħasset bħal biża' ġewwa fiha għax kif qalt li wara intebħed li kienet ġrat xi ħaġa barra mis-soltu. Bla ma ħallitni nintebaħ b'dak li kienet qiegħda tħoss, ġiet tiġri ħdejja u staqsitni x'ħsibt li stajt nagħmel billi noqgħod ngħajjat lil papà li kien għal-inson. Għalhekk qedtilha dak li kont għadni kif rajt. Sabiex isserraħ li moħħi Mari qaltli li bla dubju ta' xejn kienet Victoire li kienet ħbiet rasa fil-fardal tagħha ħalli tbeżżani. Iżda, meta ġiet mistoqsija Victoire żguratna li lanqas biss kienet ħarġet mill-kċina. Barra minn hekk, jien kont żgura li dak li kont rajt kien raġel u li dan ir-raġel kellu l-qagħda tal-papà. Għalhekk imbagħad morna tlieta li konna wara dawk il-qabda siġar, imma meta ma sibna ebda sinjal li seta' juri li xi ħadd kien għadda minn hemm, qedtli biex ma naħsibx aktar fuq hekk. Dana kollu ma kienx fis-seta' tiegħi li ma naħsibx aktar dwaru. Ta' sikwiet l-immaġinazzjoni tiegħi kienet iġġibli mill-ġdid quddiem għajnejja ix-xena misterjuża li kont rajt. Ta' sikwiet ukoll jien kont infittex li nerfa l-velu li kien qiegħed jaħbili it-tifsira ta' kollox, għax fil-qiegħ ta' qalbi kont aktar milli żgura li din il-viżjoni kellha xi tifsira li kienet qatt trid tiġi marfa lili f'xi jum il-quddiem. Dak il-jum dam ħafna ma fetx, iżda 14-il sena wara Alla nnifsu qaċċat il-velu misterjuż. Meta kelli l-permess li nkun ma' Sor Marija tal-Qalb Imqazza, ġessorijiet Karmelitani, meta tkun xi festa kien ikollhom il-permess li jitkellmu ma' xulxin. Mela kienet qiegħda titkellem ma' Sor Marija, konna qegħdin nitkellmu bħas-soltu fuq il-ħwejjeġ tal-ħajja l-oħra u fuq it-tifkiriet ta' tfulitna qed titkellem Malta. U jien fakkarta fil-viżjoni li kont rajt meta kelli 6 jew 7 snin f'daqqa waħda waqt li kont qiegħda nfisser l-qaqat ta' din ix-xena stramba it-tnejn flimkien fimna x'kienet tfisser. Kien ta' bilħaq il-papà dak li kont rajt li kien miexi mill-wibleta, kien propju hu iġor fuq il-wiċċ meqjum tiegħu, fuq ir-ras bix-xar bajdani tiegħu, is-sinjal tat-tiġrib glorjuż tiegħu. Hekk kif il-wiċċ imqaddes ta' Ġesu kien motti matul il-passjoni tiegħu, hekk ukoll il-wiċċ tal-qaddej fidil tiegħu kellu jkun motti fil-jiem ta' tbatijietu sabiex ikun jista' jiddi fis-sema pajjiżna
quddiem is-sit tiegħu il-Verb Etern. U min ħdan din il-glorja li ma titfissirx meta kien diġà jsaltam fis-sema lil Missier Aziz tagħna għalelna il-grazzja li nifmu l-viżjoni li r-reġina ċkejkna tiegħu kienet kellha fl-età li fiha ma hemmx biża li xistħajjil il-moħħ biss. Kien minn ħdan il-glorja tiegħu li lilna kisbinna dan il-faraġġ ħelu li nifmu dak li Alla 10 snin qabel it-tiġrib kbir tagħna kien oġbu jurina dwaru. L-istess bħal missier li jagħmel li wliedu jifmu xi ftit il-ġejjieni glorjuż li jkun qiegħed iħejjilhom u joġbu li jaħsbu sewwa minn qabel fuq il-għana tas-sew kbir li jagħti ikun il-wirt tagħhom. Għaliex kien propju lili li Alla ta' dan id-dawl, għaliex wera li l-tifla hekk ċkejkna ħaġa li ma setax tifhem, ħaġa li kieku femita kienet tħallija mejta bil-għali. Għaliex? Dan huwa wieħed mill-misteri li għad nifmu biss fis-sema tgħidilna Tereżina u li għad isawwar l-istaġib tagħna li ma jintem qatt. Nisa niqafaw eżis semmija, nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us